85 mara applikaw biex jieħdu sehem fil-programm LEAD. Programm li nieda l-Partit Laburista fl-aħħar xhur bilan li tiżdied il-parteċipazzjoni tan-nisa fil-politika. Il-programm hu maħsub biex iħejjib bl-aqwa mod lill-parteċipanti biex ikunu jistgħu jidħlu fid-dinja politika. Dan bilan li l-Partit Laburista jsaħħaħ il-preżenza femminili fil-kandidatura tiegħu għall-elezzjonijiet fil-livelli kollha tal-politika. Il-membru tal-Parlament Ewropew Mirjam Dalli, koordinatur ta' dan il-proġett, qalet li l-Partit Laburista huwa sodisfatt bl-interess li ntwera. In-nisa li applikaw ġejjin minn kull sfera tal-ħajja u jvarjaw minn 16 sena sa 62 sena. Ħafna minnhom u l-maġġoranza assoluta tagħhom m'għandhom l-ebda esperjenza politika. Allura qegħdin inħarsu l-qudiem biex fil-xhur u l-ġimgħat li ġejjin il-programm kif huwa ppjanat u kif se jkun qed jiżviluppa iwassal biex dawn it-tfajliet biex dawn in-nisa jibdew jipparteċipaw b'mod attiv fil-politika Maltija f'isem il-Partit Laburista. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qal li għall-Partit Laburista ir-rebħ elettorali ta' Ġunju li għadda ma kienitx il-punt tal-wasla u immedjatament wara dak ir-riżultat b'saħħtu issoktat il-ħidma biex il-Partit Laburista jiġġedded u jifrex il-parteċipazzjoni fih danu. Xi ħaġa li fi kliem Dalli tur ir-relevanza tal-Partit Laburista f'dan il-moment. Il-Partit Laburista u kemm dan il-moviment huwa forza rilevanti u forza b'saħħitha li verament trid tagħti vuċi lin-nies u li verament qed tgħid lin-nies li l-opinjoni tagħhom hija importanti biex il-koll flimkien nagħmlu u nkomplu nagħmlu il-bidla meħtieġa f'pajjiżna għal ġid taċ-ċittadini Maltin u Għawċin.